Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Johan Buttigieg ħabbar id-dettalji brabta mal-għajnuna finanzjarja addizzjonali għal bars u l-każini li kellhom jalqu minħabba l-imxija. Din l-għajnuna ser tkun maqsuma taħt 3 kategoriji differenti. L-ewwel kategorija hija l-bars kummerċjali fejn se jqelgħu 2700 euro kull wieħed u li jkopru perjodu mit-28 ta' Ottubru sal-aħħar ta' frar. It-tieni kategorija hija għal bars li jagħmlu parti minn każini u permezz tagħha dawn se jingħataw 1860 euro għall-istess perjodu tal-ewwel skema. It-tielet kategorija hija għal każini ħlief dawk tal-partiti politiċi fejn dawn se jqelgħu 1260 euro. Is-sottomissjonijiet għal dawn l-applikazzjonijiet iridu jsiru sal-15 ta' Marzu fuq is-sit elettroniku tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fil-front page ħajsib il-latest news kemm jiklikja fuqha u jażel liema skema jrid u japplika kollox online. Memleb m'għandux għalfejn jasal jew l-MTA jew inkella xi wieħed mill-Ministeri. Kull m'għandu bżonn jagħmel huwa li jidħol fuq il-website. Din l-għajnuna b'mod totali se tkopri spiża ta' 10,200,000 euro. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet tkellmu l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Laqdiet Volontarji Clifton Grima. Il-Ministru Bartolo qal kif din l-iskema hija turija konkreta ta' kemm dan huwa gvern għan-nies, sostna li hemm eluf ta' familji li jiddependu minn dan is-settur tal-ospitalità u bekk kompla jtenni l-kuraġġ quddiem dawn ix-xhur ta' rkupru mill-pandemija. Nfakkar li din telqet bħala skema ta' €1,000,000 meta ħabbara il-Prim Ministru l-ewwel darba. Iżda meta rajna kemm id-diffikultajiet li qegħdin jaffaċċjaw u anke iż-żmien illi ilhom magħluqin, ħassejna li jkun importanti ħafna illi nżidu il-fondi. U għalhekk iktar minn irdupjajna is-somma oriġinali. Minħat jew is-Segretarju Parlamentari Grima tenna s-sodisfazzjon tiegħu għal din l-għajnuna addizzjonali li minna se jibbenefikaw ukoll madwar 90 każin tal-banda. 144 naqda li operaw bar u li huma reġistrati ma' Sport Malta ukoll se jkunu qed jibbenefikaw minn din l-għajnuna. Jekk wieħed ħares lejn Sport Malta, għandek aktar minn 144 naqda li huma reġistrati ma' Sport Malta għandhom art mikrija lilhom minn Sport Malta u joperaw bar fuq dan l-istess proprjetà. Jiġifieri dawn jeskludu dawk li diġà din jikru mill-privat. Jiġifieri wieħed jista' biss jimmaġina n-numri kemm ħajkunu ikbar.